Va Balotelli, pallone sul primo palo, colpo di testa e gol! Alex porta in vantaggio il Milan al minuto 18. Stennija kbira għall-logħba finali ta' Milan kontra Juventus fil-Koppa Italja, b'mod partikolari fost ħafna Maltin li jappoġġjaw wieħed minn dawn iż-żewġ timijiet. Tliet titjiriet minn linji tal-ajru differenti għal Ruma minn Malta kienu mimlijin il-ġimgħa filgħodu. Din id-darba l-iskop ta' żjara ma kienx il-Kolossew jew il-Vatikan, iżda l-Istadio Olimpico, fejn il-ġganti tal-Juventus u Milan ser jilagħbu fil-finali tal-Koppa Italja. Tant li numru sostanzjali ta' Juventini u Milanisti Maltin telgħu fi gruppi sabiex ikunu parti mill-logħba. Domanda kbira li ħassew għall-aġenti tal-ivvjaġġar. Din is-sena kellna domanda kbira għal Milan versus Juventus u ġifieri tilgħin ħafna nies hemmhekk u nista' nazzarda ngħid li iva kellna domanda aktar qawwija minn ta' Champions League il-final ta' Juve Barcellona. Sul lancio dalle parti di Mandzukic, l'1-2 con Morata, Mandzukic col destro, pareggia la Juve al minuto 27, Mario Mandzukic. One News tkellem ma' wħud mill-Juventini li ser jaraw il-logħba fuq xi jfisser dan għall-iskwadra li jappoġġjaw. Logħba biex nkunu ħadna darbtej il-lig u darbtej il-Koppa Italja fi żmien sentej li qatt m'għamilha fl-Italja. Ġarbaħna l-lig, hekk nirbħu il-finali wkoll nkunu aktar kuntenti ħanejtek. Min-naħa tagħhom il-Milanisti għandhom attitudni kemm xejn differenti. L-uniku ċans li għandna li nidħlu fl-Ewropa. Il-Milan dal-aħħar sin ma tantx kienu sejrin tajjeb, din opportunità li nqarat dal-aħħar 3 seasons, l-unika opportunità li għandhom it-tim tal-Milan li jikkwalifikaw għall-Europa League, ġifieri do or die in a way. Minkejja dan il-kol qablu li l-iktar ħaġa sodisfaċenti li ser jesperjenzaw hija l-atmosfera li se jkun hemm fil-ground. Vera se tkun sabiħa, ground mimli u nisperaw li kunu ferħanin. Hemm entużjażmu għalija naħseb min-naħa tal-Juventus għax jagħmlu d-double u min-naħa tal-Milan naħseb l-uniku objettiv li għandhom dis-sena, ġifieri naħseb l-atmosfera tkun waħda sabiħa. Staqsejna wkoll jekk dawn is-supporters iħarsux lejn il-futbol bħala sport li joħloq pika. Din kienet it-tweġiba ta' xi wħud. Ma naħsibx għax aħna mħaltin u dejjem flimkien ħbieb nillitikawna naqa' fuq il-futbol, però ħbieb konna u ħbieb dejjem nibqgħu. Fejn jidħol futbol mhux suppost tidħol mibieda. Naħseb li l-ispirtu kompetittiv qiegħed hemm. Iktar inħares lejn is-support u s-support illum sar ħafna iktar ċivili għal grazzja talla, kemm l-Italja u kemm madwar id-dinja kollha hemm ħafna iktar ċiviltà minnaħa tas-supporters u hija xi ħaġa li tawgura tajjeb anki biex iż-żgħażagħ u t-tfal jersqu iktar lejn kull sport. Parte Pogba, il palo da parte del numero 10 bianconero.